I had a dream the other night about how Kulħadd jirrealizza il-problemi li għaddej minnhom bħalissa, speċjalment il-fatt li kulħadd kif għandu jagħmel jibdil ordnijiet nibqgħu ġewwa ħalli kemm jista' jkun imbedu il-kuntatt u allura anke t-tixrid tal-coronavirus. Li rrid nirrimarka huwa l-fatt li kulħadd qiegħed ġewwa nifhem li jagħmel ċertu strain fuq is-saħħa mentali tal-individwu. Li kun jgħid kemm sannu magħluqgħu ġew, nibqgħu magħluqin kemm hemm bżonn, għaliex sakemm l-awtoritajiet ma jgħidulniex biex noħorġu ma jkun safe. Wieħed għandu jkun pożittiv, jgħid illi qegħdin naraw riżultati imħabba il-fatt li qegħdin nobdu l-ordnijiet u wieħed jipprova jokkupa l-ħin billi jara kif jagħmel xi ħaġa li tkun ta' benefiċċju. Eserċizzju, pereżempju, wieħed jgħid forsi sibt ħin tal-qari, jitkellem, jiddiskuti u fl-istess ħin ukoll jiekol tajjeb ħalli ma jkunx qiegħed jiddajjef il-sistema tiegħu, però ovvjament mhux niklu żejda x'inkella qed tagħmlu ħsara mod ieħor. Però jaħarsu lejn dan il-perjodu ta' diffikultà, perjodu li ħajpruvana, nkunu pożittivi u nippruvaw li flimkien naħdmu ħalli nkun qegħdin nagħmlu ġid mhux biss għalina u l-familja tagħna imma l-poplu Malti kollu.